twelid. U li tkun ġenitur hija opportunità li rridu li f'pajjiżna ikollu kulħadd. Se nkomplu ngħinu l-koppji Maltin u Għawċin isiru ġenituri f'pajjiżna. Irridu li nibnu fuq il-passi kbar li għamilna diġà f'dan is-settur biex kulħadd ikollu l-opportunità li jsir ġenitur. Għalhekk se nestendu s-servizz tal-IVF. Se nresqu emendi fil-liġi tal-IVF. Se nintroduċu f'pajjiżna servizzi ġodda bl-aktar teknoloġiji moderni biex ngħinu aktar koppji li għandhom problemi, inkluż ta' infertilità, biex ikunu jistgħu jsiru ġenituri ġewwa pajjiżna stess. Irridu nwessaw il-proċeduri li tippermetti x-xjenza ħalli ngħinu koppji illi diġà batew ħafna u xorta waħda baqgħu ma sarux ġenituri. Koppji li sofrew minn miscarriages ripetuti, li temmew ċikli tal-IVF illi ma rnexxewx, jew li għandhom storja ta' komplikazzjonijiet jew kundizzjonijiet mediċi. Għandna r-rieda u l-kuraġġ li nwettqu bidliet li ma sarux sa issa. Barra minn hekk se nestendu s-servizz tal-IVF b'mod li kull min diġà għamlu b'suċċess ikollu ċans għal wild ieħor. Hemm każi fejn dan diġà jeżisti. Iżda hemm oħrajn li bir-regolamenti viġenti dan iċ-ċans jintilef. Se nagħmlu l-bidliet meħtieġa hawnhekk ukoll. Dan kollu se nagħmluh għaliex hija weġa' għalina li naraw mijiet ta' koppji jirrikorru għal trattament barra minn xtutna. Konvinti li bl-introduzzjoni ta' servizzi ġodda bl-użu tal-aktar teknoloġiji moderni se jkollna aktar familji. Persuni kuntenti li f'Malta jweldu u jirrabbu l-uliedhom. Dan jikkumplementa wkoll dak li ġie mħabbar ftit ilu, jiġifieri li l-mediċini kollha assoċjati ma' dan il-proċess se jkunu qed jiġu mogħtija b'xejn b'effett mill-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena.